Nisemilkom nilqakom għall-ewwel programm News.mt għas-sena 2015. Min issa l-qoddim aħna se nibdew nintaqgħu kull nhar ta' tnejn u kull nhar ta' ġimgħa. Fl-programm aħna ntqajna ma' illi għandha bint b'kundizzjoni rari ħafna. Trisha Falzon iltaqat ma' dillhom u skoprit li minkejja d-diffikultajiet f'ħajjitha hemm ċertu miżuri li qegħdin jgħinuha taffaċċja l-isfidi tal-ħajja. Filli tkun tgħix ħajja normali u filli bħal sajjetta fil-bnazzi issib ruħek f'baħar imqalleb. Dawn kienu l-ewwel kliem ta' Francesca meta ma' News.mt tkellmet dwar il-kundizzjoni ta' binta. Tantija qibsa l-kundizzjoni rari li ħakmet lil binta illi xtaqet tibqa' anonima. Il-kundizzjoni hija fil-ġilda u kemm il-darba jkollha ssifer ma' binta għal kura fl-Ingilterra. Ma' News.mt l-om tkellmet dwar il-ħasda ta' meta ħadet l-aħbar. Tibda tara ma xiex ħati granfa, il-min ħassib min jgħinek, tfittex fuq l-internet, iddur lem u iddur law, u tara kif tista' issib kontroll fuq il-ħaġa. Kontroll ma tantx ikollok, speċjalment meta tara l-uliedek għaddejjem minnu ġieħ li inti ma tista' tagħmel xejn hija daqsxejn diffiċli. Ħajtek tinbidel mill-lejl għan-nar. L-aktar ħaġa li bdiet beżżaħħa hija li tfal oħra setgħu jaqbdu ma' binta. Iżda hawnhekk ħadet ftit tan-nifs għaliex kif tispjega xi kultant imnalla ikunu sħaba. Bl-għajnuna tagħhom, bil-messaġġi, kartolini u billi jżuruhom dik vera ħaġa sabiħa u jalla jkun hawn tfal li jagħmlu dan l-affarijiet għax vera jkunu helpful għalihom ma tkun xejn imma għal min ikun għaddej minn da sitwazzjonijiet vera tkun ta' għajnuna kbira. Kien hemm żmien fejn mad-diffikultajiet tal-kundizzjoni kien hemm diffikultajiet fis-servizz. Fil-fatt, il-bint tagħmel użu regolari mis-servizz tal-MRI provdut b'xejn fl-Isptar Mater Dei. L-om tispjega kif il-kwalità ta' servizz li qed jingħata illum huwa ta' aktar serħan il-moħħ. Fi ġranet laqas ġifieri rċevejt karta, nirċevi telefonata biex it-tifla jsir l-MRI fejn qabel kont tistenna fit-tul. Għall-inqas ikollok moħħok mistrieħ inti tiġa tkun inkwetata biżżejjed. Ikollok moħħok se jsib fl-MRI sebaħ u dala. Imma meta inti l-MRI jsirlek within days inti għandek moħħok mistrieħ għax se jibdew jagħtu kura għal dik il-problema li ħajsibu fuq l-MRI. Bħala ġenituri li ssifer lit tifla tagħha b'mod regolari għal kura barra minn Malta, Francesca qed tagħmel użu mill-miżura tal-Gvern illi permezz tagħha qed isir ħlas għaż-żewġ ġenituri meta l-ulied isifru għal kura. Hija tqabbel din is-sitwazzjoni ma' dik ta' meta ġieli sifret weħida. Dejjem ħatejnek għandek is-support, speċjalment hekk isiru operazzjonijiet barra minn Malta, vera ma jkunx faċli li persuna tkun weħeda. Wan, hekk il-lom timrat. Għandha moħħa mistrieħ li hemm xi ħadd ħejħu ħsieb il-persuna li qiegħda rikoverata ġol l-isptar. Jiena meta kont hemmhekk kont għal tul ta' żmien waħdi. Imrat ukoll kien ikolli problema anke biex immur nixxi x'nieklu. Aparti minn hekk din il-miżura tajn ukoll b'mod finanzjarju. Il-passaġġi mhumiex faċli li tħallasom u meta inti tkun għaddejja mill-mart, il-mart minn hawn jew minn hemm ħajtik ftit lura mill-finanzjax. Inti jekk ikollok tifla marida jew tifel, inti se tieqaf ftit mix-xogħol għax mhux dejjem tkun tista' tmur kollok appuntamenti, sptarijiet u affarijiet hekk. Imma b'din miżura inti ħajħaffiflek parti mill-pis tal-mart. Il-kura kemm Malta kif ukoll barra minn Malta qed tgħin biex it-tifla tagħmel avvanzi il quddiem. Għal dan ma jonqos is-sodisfazzjon min-naħa tal-om. Tibda taħseb li mhux vera, mhux realtà. Wara sentejn dbatijiet fit-tul u ma tarax laqqas tikkarax ta' dawl anzi kważi kultant l-affarijiet jibdew jiggravaw. Inti tibda tgħid jiena vera jew qed noħlom ma' dil ħaġa. Ma tibdix temmel lilek innifsek li qed tara t-tifla sejra lura normal, qed tiġi lura f'ħajja normali bħal tfal oħra. Intant Francesca kellha dan il-messaġġ twassal lil ġenituri illi għandhom tfal ibatu minn xi kundizzjoni rari. Il-jum ġdid ta' jaf iġib orizzonti sbieħ miegħu. Jaf ikun hemm raġġ ta' dawl, pass u kuraġġ qatt m'għandhom jaqtaw qalbhom dejjem jafdaw f'idej l-ispeċjalisti Maltin jafu x'inhu ma jagħmlu xogħolhom bid-dedikazzjoni kbira għax jiena nara mill-kastana
dedikazzjoni u joħorġu barra mill-limitu tagħhom biex jippruvaw jgħinuk. U nisimgħu ħafna dwar is-settur turistiku, iżda din id-darba se niffukaw fuq is-suq Ġermaniż. Infatti intqajna ma' turist Ġermaniż li jażel li qatta l-btajjel tiegħu ġewwa Malta. Il-maġġoranza tal-Ġermaniżi li jiġu Malta jiġu minħabba ix-xemx u t-temp sabiħ illi kapaċi toffri din il-gżira tul il-maġġoranza tal-ġranet tas-sena. Dan jiġdu l-profil tas-suq Ġermaniż kif deskritt mill-Awtorità Maltija għat-Turiżmu. Fil-fatt l-istatistika turi li 30% tat-turisti Ġermaniżi jiġu pajjiżna minħabba x-xemx, filwaqt li 20% jiġu minħabba l-kultura u 8% jażlu lil pajjiżna minħabba attivitajiet marbuta mal-baħar. Erich Mandek, Ġermaniż minn Berlin li għandu 50 sena, żar il-kontinenti kollha tad-dinja: l-Asja, l-Afrika, l-Amerika, l-Awstralja, l-Ewropa u anki l-Antarktika. B'dan tal-aħħar mar aktar minn 40 darba. Xi ħaġa li jennitu jagħmel dan hemm il-fatt li jaħdem fuq il-vapuri. Huwa beda jaħdem bħala barman fuq vapur, iżda l-professjoni tiegħu f'dan il-qasam komplet tikber, tant li issa huwa sit ta' linja ta' vapuri kif ukoll manager ta' numru ta' lukandi f'Berlin. Ix-xogħol tiegħu jagħti ħafna opportunitajiet biex isifer, iżda meta jiġi biex imur vaganza dejjem jażel lil Malta. Erich Mandek żar l-ewwel darba pajjiżna fuq xogħol lura fl-2002. Malta was the only place I never discovered by ship, so I was everywhere, and Malta came to me interesting. I heard a lot of Malta, but many don't know where is Malta. In the center of the Mediterranean, where belongs Malta? Is it Europe? It's somewhere. Mill-2002 lawn, Erich ġie Malta 15-il darba, 5 darbiet fuq xogħol u 10 darbiet bħala vaganza. It was really nice. I see development, and all the years I come, things getting better. Meta saqsejnieh għaliex dejjem jażel lil Malta, huwa wieġeb hekk. Malta is, I can say, it's Europe. It's all together. You don't have to go to Spain, to Italy, to Greece. You have you find everything in Malta. Malta is, what can I say, is the embassy of Europe. You have everything here. Għal-aktar minn darba Harry esprima l-fema illi Malta hija iċ-ċentru tal-Ewropa. All people helpful if you have a question, and of course a lot of culture. You always can learn about history. It's not about only Malta, it's about whole Europe. Everything is involved in Malta. U meta saqsejnieh x'ji preferi dwar Malta, wieġeb hekk. Easy going, no rush. The people are, slow down. You see everybody working, everybody is doing something. You see nobody is lazy hanging around, but take it easy, not like a seat, not also in Berlin and other big cities like London, Paris, New York. They're always running. Telephone is ringing, and here, they take it, they enjoy it. They enjoy private life, business as well. And if you meet someone, they have time. Intant, Harry qasammana numru ta' esperjenzi dwar pajjiżi differenti madwar id-dinja. Pajjiżi li kollha b'xi mod jew ieħor ħallew timbru f'ħajtu. Meta staqsejnieh kieku kellu jiddeskrivi l-ħajja ta' vjaġġar tiegħu f'sentenza waħda, huwa wieġeb illi l-ħajja hija vjaġġ minnha nnifisha. Dan filwaqt li bid-bissima fuq fommu reġa' tenna illi Malta dejjem se tibqa' il-post illi jirritorna lura fih. No, I can say it's always a journey. The whole life is a journey. It starts and it never ends. You always find a new place. But then are places you like always to come back. And when I count Malta as a place I've been mostly in my private to come back, not other places. Infakkarkom li dan il-programm tistgħu issibuh sħiħ fuq iċ-channel ta' One News fuq YouTube. Tistgħu wkoll issegwu l-ħidma tal-Kamra tal-Aħbarijiet permezz tal-paġna Facebook ta' One News. Grazzi tal-li kontu magħna l-kumplament tal-lejli tajjeb.